Fir-rapport tas-sena 2023 il-Kunsill Fiskali Konsultattiv Malti qed jirrakkomanda lill-Gvern biex iħejji strateġija ta' ħruġ adegwat fir-rigward tal-politika dwar il-prezzijiet fissi tal-enerġija filwaqt li jżid l-esportazzjoni. Dawn kienu fost l-iktar punti ewlenin mill-Kunsill li lan tiegħu u li jirrevedi kemm il-Gvern Malti qed jilħaq l-anijiet ekonomiċi tiegħu biex tiġi żgurata trasparenza b'mod indipendenti u tipprovdi analiżi imparzjali. TVM News tkellem ma' chairperson tal-Kunsill Moira Catania rigward ir-rakkomandazzjoni fuq l-istrateġija fil-prezzijiet fissi tal-enerġija, ġifieri s-sussidju tal-fuels u elettriku. Qalet li fil-budget jammonta għal sfiża konsiderevoli u qalet li fih riskju minħabba li l-Gvern m'għandux kontroll fuq il-prezzijiet internazzjonali tal-enerġija. Allura qed ngħidu isma' jekk għandu jkun hemm sussidju dan għandu jkun iktar targeted jew għal setturi li għandhom iktar bżonn jew għal low income households pereżempju, u wkoll importanti naħseb li s-sussidju jkollu elementi fih li jinċentiva li inti tkun iktar effiċjenti bl-enerġija. Komplet tispjega li l-Kunsill innota li dħul tal-Gvern ma kellux żieda korrispondenti. Din tfisser li għalkemm l-ekonomija ta' Malta kibret aktar milli kien mistenni fl-2023, id-dħul tal-Gvern ma żdiedx daqshekk. Minkejja li l-Kunsill għadu ma jafx ir-raġunijiet eżatti li wassal għal dan, Catania sostniet li l-awtoritajiet qed jinvestigaw flimkien mal-Gvern b'mod attiv is-sitwazzjoni biex jifhmu x'qed jikkawża id-diskrepanza. Aħna wkoll nixtiequ ninvestigaw dis-sitwazzjoni wkoll u wkoll qed naraw biex huwa importanti li anke l-Gvern jinvestiga u bħala azzjonijiet jiġifieri huwa importanti li inti tkabbir fit-taxxa jżomm il-pass ma tkabbir fl-ekonomija, għax ovvjament jekk il-Gvern ħajispiċċa jkollu dħul inqas milli kienet jistenna, ovvjament jew irid jonfoq inqas jew inkella d-deficit ħajkun ikbar milli kienet tipproġetta. Finalment qalet li l-Kunsill qed jirrakkomanda tkabbir ekonomiku mmexxi mill-esportazzjoni biex titnaqqas id-dipendenza fuq muturi domestiċi, mod partikolari il-konsum privat.